Ir-riforma u t-tiġdid għandhom ifissru bidla fil-mentalità. Irridu nkunu eqreb lejn in-nies. Il-politiċi qegħdin hemm biex iservu lin-nies ħalli jgawdi kulħadd. Meta ngħidu riforma u tiġdid li aħna bdejniha f'Ġunju mhux 3 snin ilu il-kwestjoni ta' riforma u tiġdid, dak tfisser bidla fil-mentalità. Biex tbiddel mentalità ta' snin li aħna konna naħsbu illi aħna għandna il-poter fuq kulħadd u nistmaw in-nies b'ċertu mod, dik hija bidla ta' mentalità. Aħna rridu nuru illi aħna omli. Mux eroj, għana rridu nuru, illi għana pala politiċi, irridu nservu, u mux nikmandaw, għana rridu nuru, illi jek aħna edin emmek fil-politika, mux bissa l-partit tagħna mal-pajjiżna, irridu nifmu l-ħtiġijiet, naraw illi aħna nistaw naħdmu ma' kulħadd. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jiġi intervistat minn Reno Buġejja waqt il-programm Disset fuq ix-Xandir Nazzjonali. Adrian Delija sostna li aħna qegħdin fil-politika għax aħna tal-poplu, qegħdin hemm biex inservu. Il-Partit Nazzjonalista jrid ikun il-vuċi ta' dawk li jibżgħu jitkellmu. Il-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jagħmel analiżi tiegħu innifsu kif ikun aktar umli u qrib in-nies. Id-demokrazija hija xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista iġġieled għaliha u allura rrid ikunu stess li jwettaqha fil-prattika. Aħna rridu ninterpretaw x'qed jgħidu s-surveys imma wkoll dak li qed jgħidu n-nies. Adrian Delija ammetta li l-Partit Nazzjonalista għadu m'għamilx it-tibdil kollu li kellu jagħmel, fejn l-akbar riforma għandha tkun li tinbidel l-attitudni tal-politiċi fejn jinżlu fit-toroq man-nies u jifhmu il-problemi tagħhom. Inbidlu l-attitudni tagħna bħala politiċi, illi ma nibqgħux nippretendu illi aħna rridu niddettaw, imma nisemgħu, imma nifhmu, imma ninżlu fl-eruq fit-toroq man-nies ħalli dawk il-weġġat, l-aspirazzjonijiet, il-problemi nuru illi aħna qegħdin hemm biex nirreaġixxu għalihom, nippjanaw għalihom u nkunu kapaċi intejbu l-ħajja tan-nies anke mill-oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li mill-oppożizzjoni rridu naraw kif nikkritikaw lill-Gvern b'mod kostruttiv u nibdew nirbħu il-fiduċja tan-nies. Fuq l-istorja xokkanti tal-pulizija li ġi żvelata f'dawn l-aħħar sigħat, Adrian Delija qal li għal darb'oħra r-reputazzjoni ta' pajjiżna qed tkun imtabna. Il-Partit Nazzjonalista qed jerġa' jgħid lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jasal kummissarju tal-Pulizija li verament jixraq lil pajjiżna. Il-Gvern f'dawn l-aħħar 2 u nofs għamel diversi attakki fuq l-istituzzjonijiet fejn il-Partit Nazzjonalista kien dejjem preżenti fil-Parlament u fil-ġlieda favur il-libertà tal-informazzjoni. Adrian Delija jgħid li huwa jemmen li l-politika tajba hija dik tal-persważjoni fejn hu għandu obbligu li jipproteġi lil partit tiegħu.